Fl-emendi għall-Istatut tal-Partit Laburista ftit wara li laħaq mexxej Joseph Muscat fl-2008 kien ġie maħsub li l-membri tal-partit ikollhom vuċi aqwa fit-tfassil tal-politika tal-partit. Il-Kungress tal-Partit Laburista se jlaqqa fih lill-membri tal-partit bilan li jitfasslu linji gwida li fuqhom jitfassal il-programm elettorali. Se jkun proċess miftuħ li jagħti vuċi u spazju kbir ta' diskussjoni f'mument hekk importanti fil-politika. Laqat li l-protagonisti fihom se jkunu l-membri fih dan il-Partit Laburista u li se jwasslu biex aktar tard din is-sena stess jitlaqqa l-ewwel Kungress tal-Partit Laburista. Huwa l-uniku partit f'Malta li fuq entità daqstant kbira nlaqgħu lill-membri tal-partit u hija l-ewwel esperjenza lina wkoll bħala partit li nimbarkaw fuq dan il-proġett. Proġett li nista' ngħid li mhuwiex wieħed żgħir. U rridu niftakru l-Partit Laburista għamel drive kbira biex ikabbar in-numru ta' membri. Meta għamilna din id-drive bħala partit għamilniha biex aktar nies jissieħbu fil-partit, però biex huma wkoll ikollhom din l-opportunità li jipparteċipaw f'din l-esperjenza sabiħa biex flimkien infasslu l-politika li fuqha rridu nibnu pajjiż aħjar. Dan il-proċess qed isir flimkien ma' proċess ieħor ta' konsultazzjoni aktar wiesa' mas-soċjetà ċivili.